Raġel ta' 45 sena minħal qormi weġġa serjament wara li waqaf fit-taraġġ tas-sit ta' kostruzzjoni u ħabat rasu. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 9:30 ta' dalgħodu fit-triq l-Artillieri Fueteline. Fuq il-post marru l-pulizija u sejjaħ ukoll tim mediku sabiex jassisti u l-vittma ittieħed b'ambulanza lejn l-Isptar Mater Dei. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa, Monika Vella, li fetħet inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Anzjan ta' 74 sena ġarab ġrieħi serju wara li waqa' minn fuq sellum fil-Gżira. Il-każ seħħ illum għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu fit-triq Sir Andrew Cameron. Il-pulizija marret minnu fih fuq il-post u minn stħarriġ preliminari li sar irriżulta li raġel ta' 74 sena resident il-Gżira waqa' minn fuq is-sellum u weġġa'. Fuq il-post isejħu tim mediku u ambulanza li ħadet lill-vittma l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa fejn ġiet ċertifikat li sofra ġrieħi serji. Il-Maġistrat tal-Assa, Dr. Monika Vella, ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija fuq dan il-każ għadhom għaddejjin. Żagħżugħ ta' 21 sena minn Birkirkara weġġa' gravi f'inċident bil-mutur fil-Marsa. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħodu fi-triq għal Domoro il-Marsa. Il-Pulizija tad-Distrett marret minnu fih fuq il-post u minn stħarriġ preliminari li sar irriżulta li r-raġel tilef il-kontroll tal-mutur tat-tip Kawasaki Ninja li kienet isuq b'riżultat illi waqa'. Fuq il-post isejjaħ tim mediku u ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.